ngħidulkom, Karlo, għaddew kważi daw il-programmi, isom rieħ. Iva, fadlina barra l-lum, fadlina l-aħħar wieħed. Ekku, ġifir pero wasalna fl-aħħar. Imma illum ukoll għandna programm interessanti ħafna li jew mhux veru, inti se tkun qed tagħmel biċċa xogħol sabiħa wkoll se tkun qed tagħmel. Ħankun qed nagħmel science. Fuq injam riċiklat biex nsabħu d-dar tagħna. U ħanuri wkoll xi affarijiet oħrajn. Bil-kwotazzjoni. Eżatt, ta' xi ħadd ieħor, xogħol ta' xi ħadd ieħor li ġejt ispirat minnu jiena biex nagħmel ix-xogħol tal-lum. Tajjeb. U jiena qed nara libsa vera sabiħa. Ħanara dur li waħda, ħanara sim. Notajta? Iva, ħafna. Mela ħanajdlek xi vera ħaġa. sabiħa. Għadni matlek xejn fuqha. Din libsa li laqtitni immens hija xi ħaġa speċjali ħafna. Din libsa magħmula kollha minn materjal irriċiklat. Wow. Qed taraw di fidejja. Din hija waħda minn dawk li jkun hemm mal-lanet tal-ikel tal-qtates. Dawk qegħdin kollaw. Il-materjal li minna saret il-libsa darba kien fl-ixkun tal-plastik. Ukoll. Il-pressa maħduma kollha bl-idejn. Iż-żib kien użat f'xi ħaġa oħra u issa tpoġġa f'din libsa. Wow, u libsa oriġinali immens, libsa li ideali biex toħroġ biha. Jiena li rajta kapolavur, pero il-persuna li għamlita din il-libsa tagħmilha b'passjoni kbira, barti kbira, b'kreattività kbira u mhux fuq livell kummerċjali. Ġifieri din hija namra ta' din persuna li ħajkolli nħallik ħalli mur niltaqa' magħha. Inti ħadibda taħdem. Jiena għandi kursita nkun naf minnu. Mela darbaqt ngħidlek, jiena nixtieq immur fejn id-disinjatur bravissimu James. Hello James, kif inti? Ħaġa grazzi tal-libsa kemm sabiħa. Din hija waħda mill-kreazzjonijiet tiegħek, inti d-diżinjatur bravissimu tagħmel din il-ħaġa bħala namra fil-ħin tiegħek wara x-xogħol normali. Naf li inti attiv ħafna wkoll titma' l-qtates u allura dawn ġew minn hemm ukoll ma tarmi xejn. U kontxu ħafna mill-ambjent ta' madwarek. Iva, oriġinarjament minn hemm beda kollox. Kif bdejt din in-namra, James? Mhux f'kombinazzjoni, tax il-namra għall-arti hija ġofija huwa xogħli fl-aħħar tal-ġurnata. Però rrid nikkrea xi ħaġa mill-affarijiet nirreċikla u l-iktar żewġ affarijiet li huma il-ħin kollu mismagħhom jiena huma l-karti fil-ħin tal-ġurnata tax-xogħol u huma dawk il-lanet li għadek kemm orejt li wara l-ħin tax-xogħol niftaħ ħafna minnhom. U minn hemmhekk provajt nagħmel dik xi ħaġa differenti li fl-istess ħin turi n-nies li minn xi ħaġa li tiġibor mill-borza l-bajda dik li aħna ngħidulu l-iskart reċiklabbli tista' toħroġ xi ħaġa artistika. U abbinajt il-passjoni tal-fashion għalkemm mhux biss imma nittrattaw il-fashion għax huwa l-qofol ta' kollox fejn in-nies ishom iktar saru jafuni tikka. U minn hemmhekk bdejt bil-karti u magazines li kelli akkumulati għax meta ma tarmi xejn dik tkun problema. Għali, inti ma tarmi xejn. Nafx ġifieri, għax batta veru. Jiġi żmien fejn tajt. Issibhom u ħadd. Tagħtihom il xi ħadd flok tarmihom. Ħadd pjaċir li għalmenu kien l-użu tagħhom kien għal skop li anke jien kont sorpriż li ntlaqa' tajjeb ħafna. Għax dan għamiltu bħala passatemp? Ma kien hemm l-ebda intenzjoni partikolari, ġifieri bdejtu b'passatemp u mbagħad xi bdejt nara. Tal-kreazzjoni. Iva, dana il-passaġġ ta' dawn l-aħħar jisu 3-4 snin kif evolvew għax dina għalkemm kienet minn dejjem jisu ħadet il-boost tagħha. Ekku, fil-fatt dak huma ż-żewġ affarijiet li għadna kemm semmejna huma l-karti, magazine papers, gazzetti. Tal-karti. Iva, għandek waħda minnhom hija magħmula kollha minn karti reċiklati maqtuwajn, iwivjati, ġifieri tidħol it-teknika tal-origami issa nsemmu aktar u l-oħra hija magħmula minn dawk l-anelli. Fil-fatt hemmhekk użajt anke l-lottjien mhux ġast il-ħolqa. Issa dawn meta tiftaħhom inti mbarmulek jiġifieri toqgħod terġa' tillixxhom bidejk tidritthom ġieli tuża xejn martell. Iva, u ma tiġrix bil-mod, tiġri ġifieri biż-żmien mhux xi ħaġa li għamilta minnhom għal-għada. Fil-fatt dik li tatni kuraġġ hija din libsa li qed tidher bħalissa fuq it-television li forsi ma' xi telespettaturi wkoll familjari għax dina libsa li marret tikkompeti bija rappreżentanta Maltija Marija Ellul 3 snin ilu l-Eġittu. Kien hemm 80 kontestant minn madwar id-dinja kollha. L-iskop tal-konkors huwa ta' libsa bażikament mis-Seco International, libsa magħmula minn affarijiet reċiklati. U
il-fatt li nużajt dawn il-ħoloq li tiġbed bihom lotjien hija xi ħaġa iktar milli partikolari mhux li tintuża daqshekk. Forsi jintużaw dawk tal-bottit tal-luminata u tal-birer, però mhux dan il-landa partikolari li għandha dik id-debi. Hija ikbar u għandha dak il-kulur ta' deb. Allura tagħtik dik iċ-ċertu iktar lussu. Fil-fattet li il-drab ta' taħt ukoll kien parti minn portiera qabel. Dak huwa konkors li kien strikt ħafna li inti tituża kollox reċiklat. Il-fatt dak huwa l-lining tal-portiera li inti tuża u ħafna mid-drabi ħassir dak jiqpa' tajjeb għall-portiera tiffidja hekk u jiqpa' tajjeb u ħsiltu għaddejtu u fassalt il-bejż minnu. U il-passjoni l-oħra hija l-karti. Il-karti hija xi ħaġa li minn żmien l-iskola nħobb l-origa, minħobb nitwi, nifoldja. Ġibdaw kollha karti mitwijin. Dik hija libsa magħmula minn biċċiet ta' magazines u kollha fimni meta wieħed. Ma tistax poġġi qiegħda biha. Le, fil-kastadin le, għax dawn huma biċċiet artistiċi. Tista' timxi biha komdu ħafna, però għandek il-fold ġo fiha ma li tersaq viċin u tara l-apprezzament ta' kemm il-tiwja fiha l-karta, hemmhekk naħseb in-nies dak li japprezzaw. Fil-fatt dan huwa ritratti ieħor fejn imbagħad komplejt nevolvi iktar il-passjoni tal-folding. Karti wkoll. Karti, u l-karti importanti għax huwa relatat mal-programm u importanti għalija għax nemmen ħafna biha. Huma karti li jiena niġbor minn stamperiji, minn dawk il-basktijiet li jkollhom offcuts. Le, nipprova ma nixtri xejn. Fil-kassa karti ġifieri kollha jkunu offcuts ta' xogħol li jkun użat li jkun mormi. Allora s-sodisfazzjoni jkun ikbar. Mbagħad minn hemmhekk bdejt noħroġ nesperimenta biktar folds fil-każ ta' din partikolari kienet tagħmel parti minn kollezzjoni sħiħa li tellajt il-Verdala through the Chamber of Fashion Malta li organizzaw serata ta' kultura taħt il-patrimonċinju tal-President u l-fondi għall-Community Chest Fund, ġifieri dejjem ikun hemm dik ix-xi ħaġa relatata mal-volontarjat. Allora nidħol għaliha biktar qalb. U jisu baqgħet tevolvi minn ħaġa ġib l-oħra. Fil-fatt din li qed naraw issa, din hija l-ewwel libsa li għamilt bl-istess materjal li għandek inti fuqek illum. Allora spjegali kif kien fl-ixkun da. Daka wara riċerka li għamilt għax ovvjament kulħadd beda jgħid li l-bisi tal-karti sbieħ imma dejjem dik il-problema kif ħadd poġġi fuqhom semmejt inti. Qatt imma da bil-fors jeżisti xi ħaġa għalkemm mhux daqshekk popolari. Għamilt riċerka u ovvjament sibt li qed isir materjal mill-fliexken tal-ilma meta jiġifieri jinġabar il-fixken tal-ilma, kumpaniji li b'dan il-materjal jinħassel jiġi flakes hemm proċedura li intkom fil-programm. Spjeganna Daniel ħafna dan. U meta għalinna forsi telespettaturi inkluża jiena isni ma stantx stajt nifhem x'inhu, imma fil-verità dan huwa jiena kelli x-xorti nara ħisir il-proċess, jiġifieri u vera. Jerġgħu jiġibuh isu materja prima. Jiġibuh materja prima, fil-fatt jiġi su boċoġ żgħar tal-ġeblow li minnu jsir ħajt. Li dak il-ħajt ikun il-poliester, ġifieri anke aħna nixtru ħajt tal-poliester, imma id-differenza huwa li l-poliester huwa poliester maħdum mill-fliexken tal-ilma reċiklati. U ovvjament dan jinsireċ, jintiseċ u jsir drab. U mbagħad minn hemmhekk bdejt immur għal dan id-drab li fl-istess ħin baqa taħt il-kategorija tar-reċiklaġġ għax dak at the end of the day kienet dik li dejjem xtaqt jiena. U hawnhekk mbagħad minn dik il-libsa l-blu li marret għal Miss World, għamilt kollezzjoni sħiħa li l-libsa tiegħek tagħmel parti minnha li kienet kollha sewda u bajda minħabba li użajt il-fdalijiet tal-fdalijiet terġa' għax huwa materjal li minflok xtrajt rombli kbar, għax ovvjament ma kellix għalfejn, xtrajt il-fdalijiet użajt il-fdalijiet ta' dawk ir-rombli l-kbar. Allora jisni rrit ninqeda b'dak li kelli. U ħallat it-teknika tal-folding għax bil-fors rrit nagħmilha u d-darba t-teknika tal-folding applikajta fuq id-drab stess. Daw kollha tagħmilhom inti bħala espressjoni tal-arti tiegħek. Eżatt, hemmhekk mort Ruma, mbagħad Ruma kien id-debut tiegħi. Hemm il-libsa tiegħi jara. Il-modella. Ruma speċi kien id-debut fejn ħadd pjaċir li japprezzaw ħafna x-xogħol tal-idej. Fil-fatt jekk nistgħu norik xi ħaġa, kull fold li hemm fuq id-drab fil-verità tittibda bil-karta. Bil-karta. Ġifieri din il-werqa tal-karta u mbagħad jiena trasferixxejta fid-drab. Mamma mia. Xi preċiżjoni, inti perfezzjonist ukoll bħali. Hawnhekk tinqabad ħafna, ġifieri l-iktar ħaġa
antipatika sa ċertu punt li waqt li tkun qed tagħmel dan ix-xogħol, jekk inti jkollok xi qarsa li ma tindunax biha u dan isir bisħana, jiġifieri tittamlu bil-forn, jekk dik il-qarsa ħrixta fl-aħħar il-rovinajta, jiġifieri trid tkun vera attent mill-bidunet. Tal-ħaġeb, meraviglia. U ġibtinna xi ftit mostri oħra, biċċiet mill-libsa tiegħi wkoll fil-verità, għax kellha biċċiet differenti. Wow, James, kemm jista' jsir affarijiet minn affarijiet li aħna naħsbu li jista' jintrema, hija arti fl-aħħar. Ekku, hija arti li inti tagħmel passjoni kbira b'dedikazzjoni u nista' ngħid professjonalità kbira wkoll. Grazzi James tal-li selliftili din il-libsa biex inkun nista' anki nuri lit-telespettaturi x'tista' tagħmel u x'qed isir mill-materjali li intom tirriċiklaw. Jiġifieri għandna nagħmlu dak li nistgħu biex nirriċiklaw il-materjal u minnu noħolqu wkoll riżorsi. Grazzi James tal-li kont magħna. Grazzi napprezza immens u ħammur daqsxejn fejn Carlo issa x'inkella jieħu għalih jekk inħallih waħdu. Carlo. Ma ħadx għalija. Le, all right, dak laqwa inti. Nara xogħol ta' James, meraviglia. Xi ġmielu, xarti sabiħa. Intom it-tnej persuni kreativi, it-tnej bravi fl-arti u applikajtuhom fuq livelli differenti, jekk inħoss jiena. Issa l-importanti li ma nċabsu ilux sew, allura ħanoqgħod. X'qed tagħmel illum mela? Is-sajt suqet li. Iva, ara, bdejt din hija biba ta' kċina. Ħafna drabi meta niġu biex nirrinovaw kċina narmu l-antik biex ovvjament tidħol il-kċina l-ġdida. Ma jiena li ħankun qed nagħmel din bħalissa li għamilt użajt tliet. Dik kienet kulur linjam. Kienet kulur linjam, eżatt. Kull ma għamilt jiena użajt tliet kuluri, tliet shades differenti ta' roża u użajt is-sistema tal-blending. Vera sabiħ il-blending tagħha. Biex joħroġ effett differenti. Sa diħa tkun biċċa li tista' tintuża ġo bedroom. Ġo kamra tas-sodda, speċjalment għal-nisa f'dal-każ għax ħankun qed nuża image transfer. Kemm inħobbu l-bastieri jiena. Eżatt, il-bastier. Eżatt, u ħankun qed inżid ukoll ftit kliem ieħor bi-stencil u mbagħad ovvjament nużaw il-famuż xema kannella. Ma dak żgur ma jonqosni. Eżatt, hawnhekk għandi biba oħra ta' kċina. Fil-fatt din m'għandix il-frame ta' barra. Imma kif inhi tista' tintuża wkoll biex isiru bil-kliem fuq. Ġifieri hi tidher daqsxejn qadima u dak li jkun jgħidlek issa tista' nagħmel biha ħanarmija. Kif tinżeba. Ma fil-verità kif tiżbuħha tieħu ħajja. Nistgħu nużaw pereżempju jew stencil li jkun fiha it-tri waħedhom jew inkella stencils li jkollhom diġà l-kliem lesti fuqhom. Li f'dal każ pereżempju jiena li nħobb ħafna l-kafè nagħmel waħda bil-kliem fuqa skont il-burdata li nkunu fiha skont firma kamra ħanpoġġuha. Mhux hekk tażel. Eżatt, tażel fejn ħadd tagħmilha u x'ħadd tuża materjal. Tista' tikteb bidejk, naturalment, jekk tkun tinqala biex tikteb bil-kalligrafija inti. Però jekk le jeżistu daw l-stencils illi isolvulek il-problema, jew inkella taqta' il-kliem u tagħmel dekupaġġ. Ġifieri huma affarijiet kollha. U jekk it-telespettaturi nnutaw, warajna u fl-istudju għandna affarijiet differenti milli jkollna s-soltu. Ħanibda ninnotajna wkoll għax jiena tħaltaw ġew ma ħarissu warajja. Eżatt, dan huwa kollu xogħol ta' ħabiba tiegħi Ġanet Spiteri li tuża l-injam kollu huwa riċiklat. Ġifieri bażikament ix-xogħol kollu li hawn huwa xogħol li maħdum minn injam li nstab. Xi ġmiel għandna din ukoll. Eżatt, injam Rimi, għandna din tal-Londri, għandna ta' Dreams, għandna din. Il-cloth hanger in-naħa l-oħra. Eżatt, hemm in-naħa l-oħra tal-istudju wkoll u hawnhekk fuq il-mejda għandi din, pereżempju magħmula minn biċċa injama ta' driftwood. Din sabita kif inidi l-injama. Probabbli telat mal-baħar din, mill-qed nista' nifhem jiena. Eżatt, telat mal-baħar ta' għamlet la treatment appost ovvjament biex ma tkomplix dan il-każ tista' tuża anke x-xema u xejn. Eżatt, tista' tuża x-xema. U għamlet dan il-hanger biex tkun jista' jintuża. Ġmiel, ara din xeħla. U dik l-istess ħaġa, dik hija biċċa injama mormija pratikament, kull ma għamlet żidet dal-fliexkun li huwa fliexkun tal-ilma li jinstabu ġol bars u restaurants. Din tista' tinxtara
U ġili kollok anka affarijiet fil-garax minn daw li tħallihom hemm. Iva, iva. Tixtrihom ma tużaħħom. Eżatt, jekk infittxu ġol kaxxi kollha li konna jew ġol garax jew garax jew fil-kamra ta' fuq il-bejt. Eżatt, ikonna daw l-affarijiet, ġifieri nistgħu nsibuhom u bażikament nistgħu nsebħu d-dar tagħna minn daw l-affarijiet li mhux ħajswewna flus. Jiena, Karlo, programm wara programm ma ġbajtx timpressjonani. Proset, proset inti u proset anka il-mistidna tiegħek illi jibatulek daw ix-xogħlijiet. Se jkollna nifqu għal ftit momenti ta' riklami, segwhom u jibqgħu magħna li xwara għandna aktar materjal interessanti. Ġej Angelik tkellimna fuq kif insalvaw l-annimali. Lura ma fl-istudio u kif qedtilkom issa se ngħaddu biex niltaqgħu ma' Angelique Lofaro illi ġejja minn Nature Trust. Angelique, nilqak lura fil-programm tagħna, diġà kont magħna u wasaltilna ħafna tarif interessanti fil-fatt. Illum se nitkellmu fuq pass ieħor. Però qabel xejn xtaqt nibda billi nirringrazzja lilek u lil ħafna volontira li jagħtu sejmhom ma' Nature Trust għaliex naf kemm tqattaw sigħat minn ħajjitkom dedikati fuq dan ix-xogħol. U dis-sena bitlet bejtit tal-fkieren fejn is-soltu bejta waħda jkollok xarej u bitlet bejtiet f'intervalli differenti l-4 xhur sħaħ tas-sajf. U intom tkunu magħhom 24 sija kuljum fil-fatt. Jiġifieri grazzi lilek u lill-volontira kollha għall-ħin li tagħtu lil Nature Trust għal dan ix-xogħol siwi li tagħmlu. Illum se nitkellmu l-iktar fuq is-salvataġġ, jiġifieri u r-riabilitazzjoni meta intom issalvaw l-annimali u mbagħad tuhom il-kura meħtieġa u terġgħu titilquhom lura fl-ambjent tagħhom. Però ħanibda minn hemm liema annimali jaqgħu taħt il-kappa ta' Nature Trust. Mela, fil-każ tagħna aħna nieħdu ħsieb l-annimali kollha protetti li hawn f'Malta li fl-Safar. Allura qed ngħidu fil-każ tal-baħar il-bird life li kienu magħna wkoll. Eżatt. Fil-każ tal-baħar nieħdu ħsieb il-fkieren u d-dniefel li dawk tkellimna anke fuqhom fil-programm li ġejt fih l-aħħar darba. Fil-każ tal-art mbagħad għandna l-qniefet, is-sriep, ix-xruż li huwa l-ġurdien ta' mnieħru twil, il-kamaleonte, il-żrinxijiet, il-ballottra, dawk kollha jaqgħu taħtna. Bad għandna l-frifet il-lejl jaqgħu taħtna wkoll. So, għandna varjetà kbira ta' annimali li Ġifieri aħna qed ngħidu meta xi ħadd jiġi inkuntatt ma' xi annimal ta' dan it-tip li jkun imweġġa titħlu intom. Mela, tiddiskrivilna naqra x'tagħmlu bihom? Mela, fejn jidħlu l-qniefet ġeneralment jaqgħu taħt żewġ kategoriji. Għandek il-babies, illi għandna anke xi ritratti ta' xi babies illi konna tal-burreġija ta' tihomna. Fejn jidħlu babies jieħdu ħafna aktar xogħol. Ekku, huma jkunu vera żgħar. Ħanini. Ta' dik l-età ikunu għadhom irid xi ħadd li jżoqhom kull satej 3 sigħat. Ġifieri meta jiġu għandna ta' dik l-età jieħdu ħafna ħin. Ġeneralment jew tkun għamlet xi maltempata u kaxkret il-bejta jew inkella l-omm ikun ġrala xi ħaġa u ma marritx lura lejn il-bejta. So dak huwa area partikolari tal-qniefet. Mbagħad għandek l-qniefet li huma l-adulti illi jkollhom injuries differenti, jkollhom minnhom. Ħafna minnhom jitafġu mill-karozzi wkoll. Ħafna minnhom għax huma kif jaraw dak id-dawl tal-karozza jifriżaw u jekk dak li jkun ma jibbrejkjax fil-ħin sfortunatament però jkollna ħafna injuries, speċjalment bl-streamers, dawk illi jkunu qegħdin biex jitrimjaw il-ħaxix. Għax hu il-qanfut matul il-ġurnata jkun rieqed. Allura jekk inti jkun qiegħed dan huwa Julius Caesar. Qed isemmuhom ukoll. Iva. Da ġie għandna bil-spines kważi kollha mwaqqajn. Ma stajniex għal-bidu niddeterminaw jekkux allerġija għal-bżieq tal-brijat, jekkux allerġija għall-ikel jew kundizzjoni oħra tal-ġilda. Allura dak kien qiegħed kompletament f'iżolament minn qniefet oħra li kienu għar-riabilitazzjoni biex jekk kellu xi ħaġa li tittieħed ma jieħduwix l-oħrajn. Għax ma nistgħux nagħmlu l-contact tracing tal-qniefet. Ekku. Fil-fatt ir-ritratta wara huwa Julius Caesar, eżatt daku, eżatt wara Alla jbierek kif tella u saru. Però dak kien ilu għandna riabilitazzjoni 3 xhur nofs biex reġa' tella x-xew kollu. Mbagħad ħlisnieh. Imma ħafna mill-injuries tagħhom issibhom jew pereżempju kellhom xi gidma ta' annimal li infettat u tara sew il-balġ tara sew fejn l-infezzjoni taħt li dik tkun trid tiddrejnja għand il-vett
Mbagħad ikollhom bżonn l-antibiotics, ikollhom bżonn ammont ta' żmien għar-riabilitazzjoni. Ġieli il-ferita tant tkun infettata u mimlija insetti illi ma tkunx tista' salvhom. So fejtlu l-hedgehogs hemm ammonti differenti ta' sitwazzjonijiet li nsibu. Fej jidħlu l-frifet il-lejl, ġeneralment ikunu għax jew ikunu minħabba xi raġuni oħra surdew u saburuhom malajr. Kellimna fuqhom fil-fatt u nqabdu minn qtates, pereżempju, fil-fatt dan ma kellux injuries per se, allura ġast iċċekjajna li mhux dehydrated u hekk u reġa' ġie released. Però r-ritratt li jmiss tista' tara it-toqob fil-ġwienaħ. To be fair, jekk il-kondizzjonijiet ikunu tajbin qed jikol sew dawk it-toqob jalqu waħedhom bħal ġilda tagħna jerġgħu jikbru. Allura ġast nagħtu Però diffiċli tirek ma jtirx. Hekk le, għalhekk dak iż-żmien ikollu bżonn ir-riabilitazzjoni, però il-ġewna bħal ġilda tagħna jekk toqba żgħira ħatagħlaq waħedha and mbagħad tkun tista' titilqu. Mbagħad għandna srib. Is-srib ġeneralment jew iċemplu n-nies ippanikjati għax sabu serb id-dar u jkunu jibżaw minnhom. Ma naħsibx li ħadd jieħu pjaċir. Allura dak kien ġo bitħata xi ħadd. Daħal ġol kanna kiel xi ħaġa u weħel. So da immonitorjajnih 2-3 days, once li diġerixxa dak li kien kiel telaq waħdu. U li ġara kien weħel. So, però ġeneralment is-srieb l-iktar li jkollna li jkunu daħlu fid-dar ta' xi ħadd aħna ġas immorru niġbruhom u mbagħad nerġgħu nitulquhom. Jiġifieri għal kull problema ta' dan it-tip wieħed għandu jċempel in-Nature Trust. Yes. Tajjeb, intukom iktar xogħol. Not a problem, not a problem. Naf li tiltaqgħu wkoll xi kultant ma' annimali eżotiċi. Iva. Illi mhux suppost ikunu fejn qegħdin hemmhekk għandna ir-release, dak huwa release ta' wieħed mis-srieb. Mis-srieb li għamilna. Fejn jidħlu speċjalment is-srieb, aħna Malta għandna 4 speċi li huma speċi Maltin. Dak wieħed minnhom li. Dak wieħed minnhom. Ġieli morna u nsibu serp li mhux lokali, jew ikun exotic ta' xi ħadd li ħarab, jew ikun exotic ta' xi ħadd li ma rridux iktar. Ma rridux iktar. U ħaseb li l-aħjar idea hi li titfgħu barra. Eżatt, jiġifieri meta jkun hemm mi idea tajba xejn. Meta jkun hemm serp dejjem importanti li dak li jkun jiċċekkja magħna għax jekk huwa eżotiku li ħarab dak ma jistax jiġi rilaxxat fil-kampanja Maltija. Darba minnhom mort fuq kol ta' serp sib python. Ġifieri U darba oħra mort fuq kol ta' ballotra u flok ballotra sib mink. So, mhumiex ta' komuni ħafna illi morru fuq calls u nsibu annimali eżotiċi, però hija possibilità. U dawn l-annimali eżotiċi qatt m'għandhom. Qatt m'għandhom jintelqu fil-kampanja Maltija. Kellimna wkoll x'effett. Jagħmlu effett vera ħażin fuq kunu speċjali għalina. Ekku, speċjali li tkellimna anki rigward ħut ukoll f'dan il-qasam. Anġelik, l-aħħar minuta żgħira malajr kemm jista' jkun sejħa għal min forsi qed jismanu jixtieq ikun volontier ma' Nature Trust. Jekk hawn min għandu l-ħin ma jibżax minn daw it-tip tal-annimali u lest li jieħu training li jkollu il-permit apposta biex u jkun jista' jħendilja daw l-annimali, jikkuntattjana fuq dil-email info@naturetrustmalta.org. Għajdulna li intom interessati aħna nagħmlu gruppi training għal min ikun interessat u mbagħad immexxu minn hemmhekk. Grazzi Anġelik, interessanti bħal dejjem, għal darbohra proset ta' xogħol li tagħmel bħala volontira inti u sħabek kollha. Se nifqu għal ftit momenti ta' riklami, ibqgħu magħna se nitkellmu fuq il-kwalità tal-arja li għandna f'Malta u wara mbagħad se nitkellmu fuq it-tappijiet tal-fliexken tal-ilma madani. Ibqgħu magħna. Dejjem għaddejjem maġlin, Karlo, inti maġġel biex laħħaq, jiena maġla mal-mistidna tiegħi ġejja sejra min-naħa l-oħra. Il-Marija xi progress dak f'dal ftit ħin li naw. Iwa mexxejt sa mhux ħażin. Fil-fatt il-biċċiet tax-xogħol mhux dejjem jieħdu ħafna xogħol, Le. Ħafna ħin, għax jiena wkoll jkollok bżonn ftit prattika qabel ma tagħmel l-oġġett li trid. Biex tibda, biex torganizza ruħek biex tibda. Iva, fil-fatt jiena ikolli nisejdu li ma x'għandi bżonn l-ewwel ħaġa. L-ewwel ħaġa għandek bżonn bħal kull oġġett ieħor l-għodda biex ħataħdem. Allura importanti li jkollok kollox, tkun taf minn fejn ħatibda u kif ħatkompli, u mbagħad. Fil-fatt illum dak li għamilt qabel ġejt għandi tray. Okay. Ikraħ. U ddeċidejt li nagħmlu dekupaġġ. U allura biex forsi xi darba jsir, siltu dal-għodu, lestejtu, għażilt it-tixju li ħanuża
Tajjeb. Poġġejt il-pinsel u poġġejt iż-żeba. Issa meta nsib ftit ħin, nagħti l-ewwel passata, x'inkella ma nasalx. Imma kif qed tgħid l-ewwel trid tipprepara qed quddiemek qed taraħ, poġġejtu f'kantuniera ħalli mhux ħafna. Mela, kemm ġibta sabiħa nuru ftit fejn wasanna nuru lit-telespettaturi, mela li għamilt hawnhekk użajt biċċtej dekupaġġ li huma bażikament stampi. Bħalla u xejn. Eżatt, dak huma rice paper, ġifieri karti tar-ross u bqajt inżomm it-tema bażikament. U għamilt l-image transfer. Ġidaw ma xajtomx flimkien inti? Le, huma. Għattom inti. Eżatt. U żewġ affarijiet minn żewġ pajjiżi differenti insertaw. Allura inħobb naqgħat ukoll meta jkolli ċans li nsifer ftit, insib oġġett partikolari li jolqotni u nużah ma' xi ħaġa oħra li nkun xtrajt minn x'imkien ieħor. Ikollok diġà idea f'moħħok, però daw qed ifakluni ħafna f'paġni antiki ta' xi ktieb antik. Iva, fil-fatt hawnhekk hawn iktar minnhom din hija paġna minn bażikament minn dizzjonarju. U kif ovvjament żidulhom l-istampi u l-istampi. Tista' tagħmilha inti, tista' toħloqha inti. Eżatt, tista' toħloqha inti, eżatt. Ikollok karta antika u tuża stampa fuqha biex inti toħloq l-effett li trid bażikament. Il-buzzword tal-lum naħseb taqbel ħafna ma li qed nagħmlu. Iva, l-buzzword tal-lum hija ridu. Bażikament tfisser terġa' tagħmel. U hekk dak qed tagħmel, il-kċina ħad tagħmilha xi ħaġa oħra. Eżatt, il-biba ta' kċina ħadd mur fil-kamra tas-sodda jew nkella fej il-powder room forsi hemm min għandu daw il-kamra jew il-budwar. Llum imma bil-postijiet żgħar li għandna l-powder room nixtieq li għandi waħda ma. U jien ngħidu la powder corner. All right, okay, powder corner għandna. Eżatt. U l-idea hi anka jekk pereżempju għandek tnejn jew tliet bibien tista' tagħmilhom anke bħala forma ta' paraventu tuża ċappetti u taqadhom flimkien biex inti mbagħad tkun tista' żejjem bihom. Ġifieri mhux bil-forsi jaħlu mal-ħajt tista' isserraħhom fuq xi biċċa mara u hemm min anke jużhom fl-art pereżempju ħdej l-amara bħalma minn aħna f'dal każ. Għandna waħda taħt il-mejda u Iva, għandna waħda taħt il-mejda li hija fuq il-fishing hija xogħol Ġanett ukoll u dik hija bieba minn kamra tal-banju. Dili għedin jiraw palissa. Ma tindunax il-ġi. Dik hija biba ta' kamra tal-banju. U jiena ġili rajt il-kxaxen ta' xi ħaġa li jintużaw bħala xkaffa. Iva. Jiġu żbieħ. Dok jiġu żbieħ. Bil-pum kollox għax jiġi qisu qed iżejjen fuq ukoll. Karlo, jiena ħanħalli kważi lesti, ma nafse fadal ix-xema u ħadd nixiflek ftit. Sa dan it-tant semmur niltaqa' mal-mistiedna li jmiss tiegħi li hija Nadine Merci, hello Nadine. Jina nafek bħala Nadina Ksisa u nasef anka telespettaturi tagħna kantanta bravissima, però illum qed hawnhekk f'isem Lera. U se nitkellmu ftit fuq il-kwalità tal-arja u x'hekk. Allura, x'tgħidilna dwarna? Nisimgħu ħafna dwar il-kwalità tal-arja u forsi jkun hawn min jgħid ismgħu ħafna tniġġis u hekk, però intom kif tistgħu tindunaw xi kwalità ta' arja għandna? Kif qed tajjeb inti huwa suġġett kurrenti ħafna. Hija fl-opinjoni tiegħi waħda mill-ikbar sfidi ambjentali li għandna qudiemna bħalissa bħala pajjiż. B'mod simili ħafna cities oħra fl-EU qed jgħaddu mill-istess esperjenza tagħna. Nagħmlu monitoraġġ tal-arja fuq bażi kontinwa ilha għaddejja għal ħafna snin għal kważi jew iktar madwar 15-il sena. Jiġifieri it-trends ta' data li għandna huma pjuttost kbar. Namlu dan permezz ta' real-time monitoring stations, qed naraw il-filmati hemmhekk ta' uħud mill-attivitajiet li nagħmlu. Iva. Għandna 4 stazzjonijiet ta' monitoraġġ li tuna d-dejta fuq bażi kontinwa, ġifieri nkunu nafu l-kwalità tal-arja kif tvarja fi żmien kwarta. U dawn dik iż-żona. Dik iż-żona eżatt, qegħdin l-Arp Għawdex, Ħattart, iż-Żejtun u l-Imsida. U bħalissa qed nagħmlu preparamenti. L-erba' tirjieħ ta' Malta biex niddeċidu fejn ikunu jsir studju intensiv għaliex importanti ħafna bħal kull aspett ambjentali ieħor. Il-tniġis tal-arja jvarja mal-popolazzjoni, mal-użu ta' risorsi li nagħmlu aħna minnhom użu kuljum, jiġifieri l-elettriku, allura hemmhekk l-emissjonijiet mill-power station tagħna, l-użu tal-karozzi tagħna, allura fejn għandek popolazzjoni ikbar, għandek iktar użu, għandek iżjed traffiku u ovvjament iżjed tniġġis. Nimmaġina fiċ-ċentru tal-Gżira hija daqsxejn iktar. Ekku, fil-fatt mid-dejta li naraw permezz tal-istazzjonijiet
monitoraġġ li semmejna, u hija ikkumplementata minn monitoring network, sistema ta' monitoraġġ ħafna ikbar fejn nimmonitorjaw l-arja f'100 punt madwar Malta u Għawdex, naraw differenzi sostanzjali ferjas jew postijiet, reġuni fejn jgħaddi iżjed traffiku. Ġifieri f'kull triq jew f'dawk it-toroq illi l-influss ta' traffiku huwa iżjed b'saħħtu, hemmhekk il-tniġis fl-arja huwa iżjed għoli. U allura mbagħad iġġib il-Malta lill-pajjiż f'pożizzjoni li jrid jagħmel ċertu għażliet. Għaliex hemm il-liġijiet li jikmandaw l-emissjonijiet ukoll, hekk min-naħa tal-Ewropa wkoll. U għandna nagħmlu primarjament dan kollu minħabba saħħitna, minħabba s-saħħa tagħna personali, minħabba l-ambjent madwarna u biex nissalvagwardjaw il-bini storiku tagħna wkoll għaliex il-tniġis fl-arja għandu wkoll impatt fuq il-bini. Din interessanti naħseb il-kunċett ta' dik li msejħa acid rain u xek. Proset. Ġifieri li l-emissjonijiet jitilgħu fl-arja u meta tinżel ix-xita jinżlu magħhom u jqaxxru daw il-binijiet. Eżatt. Ġifieri the reasons why we should contribute huma ċari ħafna. Issa li Malta nafu, ilna nafu għal diversi snin, illi il-trasport fit-triq qed nagħmel distinzjoni għaliex il-trasport tal-baħar huwa wkoll sors ta' tniġis, imma mill-istudji nafu li mhuwiex daqshekk b'saħħtu jew ma jikkontribwixxix daqshekk daqs il-karozzi privati. Ġifieri l-ikbar sors ta' tniġġis tal-arja huwa t-traffiku. Ekku. Issa m'hemm l-ebda dubju ġifieri apparti l-istudji li juru li l-livelli ta' gassijiet mill-karozzi privati jew mis-sors kollu ta' road traffic huwa iktar b'saħħtu. Nagħmlu wkoll analiżi ta' trapfin kif rajna fil-filmati qabel fejn mill-kimika nkunu nafu s-sorsi u nagħmlu distinzjoni bejn dak li huwa ġej mill-shipping, mill-cruise ships tagħna, mill-ibħra tagħna. Jiġifieri għandkom dettalji sew ta' dan bħala Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi. U huma studji xjentifiċi li jieħdu ħafna ħin u ħafna xogħol u anke budgets, però huma importanti ħafna għaliex jgħinuna nfasslu politika ambjentali. U hawnhekk joħroġ l-importanza tar-rwol tagħna kollha. Ġifieri forsi da żmien mhux daqshekk faċli li wieħed jagħmel użu minn trasport pubbliku. Punt ieħor kif qed insemmu fi żmien il-pandemija. Eżatt. Ir-roti ma tantx jidher li huma għażla wkoll. Huma hemm sitwazzjonijiet ta' periklu. Tkellimna ma' Meri Briguljo li tmur ix-xogħol bir-rota, imma uritna kemm sfidi tiltaqa' magħhom. U l-isfidi li semmit Meri li tkellimtu dwarhom huma reali ħafna, kif qed issemmi tajjeb hemm road safety issues li però qegħdin jiġu tackled ġifieri minn Transport Malta, hemm strateġija fuq cycling ġifieri li ġiet diskussa wkoll ma' stakeholders varji. U hemm pjanijiet oħrajn li huma healthy ħafna u qegħdin f'diskussjonijiet aħna bħala ERA, bħala aġenzija flimkien ma' entitajiet oħra. Il-pandemija għalmitna ħafna għaliex fi żmien fejn mhux għax ridna imma ħafna minna ħadmu mid-dar, kellna bżonn noqogħdu d-dar għal raġunijiet ovvji. It-traffiku naqas ħafna. U il-livelli ta' tniġġis b'referenza speċifika lejn pollutant relatat ma' traffiku li huwa nitrogen dioxide, NO2, naqas bin-nofs fil-madwar ta' l-imsida. U ħattart ukoll naqas b'ammonti simili ħafna. Ġifieri s-soluzzjoni għal Malta hi li naqsu traffiku. Ekku. Jiena hawnhekk il-messaġġ żgħir li nixtieq ngħaddi huwa wkoll li forsi bħalissa kif għedna mhux daqshekk faċli, imma meta ħajjitna fil-futur hopefully qarib tkun daqsxejn iktar normali, nippruvaw nagħmlu iżjed użu ta' trasport sostenibbli. Pereżempju jiena meta immur il-belt jew fl-erjas ta' Sliema, inħobb nuża l-ferry. U ftit nara Maltin jagħmlu użu minnha. Ġifieri nibda minni li wkoll jiena rrid nagħmel bidla. Jekk wieħed iqabbel b'mod ċar kemm joħodlok ħin biex tipprova tmur f'ċertu lokalitajiet biex tagħmel qadijiet, tasal, teħel fit-traffiku, tipparkja. Meta tikkompara ma' dan pereżempju bis-servizz ta' trasport pubbliku, tieħu ħafna inqas ħin.
Nippruvaw ukoll kieku tkun idea ħafna sabiħa li nibdlu l-mod kif naħsbu. Jekk aħna nistgħu ġifieri b'saħħitna u nistgħu nimxu pereżempju, mhux ħansemmi r-rota għax forsi daqsxejn iktar diffiċli. Imma jafx irkiba laqas. Għaliex m'għandniex nagħmlu effert u morru nixtru x'imkien qrib sakemm ix-xirja ma tkunx tqila ħafna u nippruvaw immorru bil-mixi li tgħinna wkoll għas-saħħa personali tagħna. Ftit ilu kont qed naħseb fuq, ġifieri għax kont imdorrija mmur ċertu postijiet bil-karozza, issa li qed noqgħod qrib dawk il-postijiet, xorta nħu l-karozza u qed jiena issa jmissni nibda nimxi. Ma sakemm tbiddel xejn, ifimni sħana ma tgħinx lanqas, imissa fix-xitwa l-affarijiet ikunu. Ħafna uffiċċji implementaw bicycle racks, showers, ġifieri l-efforts qegħdin isiru min-naħa tal-Ministeri u mill-era stess, ġifieri irridu wkoll aħna nagħmlu iżjed effort u nagħmlu ħafna iktar diskussjonijiet u miżuri li qegħdin naħdmu fuqhom ukoll, imma jiġi minna wkoll li tru l-arfien nagħmlu daqsxejn extra effort żejda biex nippruvaw nagħtu kontribut. Grazzi Nadine, messaġġ vera tajjeb ħafna u naħseb li telespettaturi tagħna meta jisimgħu kelliema bħalkom ukoll jirriflettu ftit anke fuq il-prassi tagħhom. Jiena almenu hekk inkun qed nagħmel hawnhekk. Nixtieq nippreżenta lek kaxxa żgħira minn dawk bħala tifkira tal-programm għamilhom Karlo għall-mistednin tagħna. Grazzi tal-li ġejt magħna. Aħna se nifqu għal ftit mumenti jibqgħu seguna għaliex fadilna l-aħħar parti fejn illum se niżnu wkoll it-tappijiet tal-fliexken tal-ilma ħalli naraw il-mistiedna tagħna kemm ġabulna minn daw it-tappijiet fit 13 il-ġimgħa biss. Merħba lura għall-programm tagħna Vale u issa l-mistieden tagħna drajtuh tajjeb. Mhux l-aħħar darba li ħataraw ħimax, fl-aħħar programm se jkun magħna wkoll jagħmel xi ħaġa differenti. Ma ħallu l sorpriża lissa. Hello Daniel, kif inti? Wasal tajb. Grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna u bħalissa qegħdin tarawna mdawrin bit-tappijiet tal-fliexken illi inna niġbru mingħand il-mistiedna tagħna. Fil-fatt dawk li qed taraw hemmhekk u li se niżnu minn hawn ftit ieħor għax dan jiġġab miegħu il-miżin huma tappijiet li ġabulna l-mistiedna tagħna f'dawn it-12 il-ġimgħa illi inna nagħmlu l-programm għaliex issa ħanamluhom illum, jiġifieri sa 12 il-ġimgħa ħanifqu u dan jiġġab xkora miegħu wkoll, jiġifieri aktar tard se nkunu qed ngħidulkom kemm il-kilo ġbarna. Hemm naqra kilos naħseb. Mhux ħażin. Għax taħsibhom ħfief imma mbagħad meta jiġu l-ħafna. Ħanibdew minn hemm. Għaliex għandna bżonnhom dawn l-imberkin tappijiet għalfejn ikun hawn dawn il-miljuni minnhom. Ekku, tajjeb ħafna, miljuni fil-fatt kull sena jiġu ġenerati f'Malta. Bażikament huwa importanti ovvjament inti meta għandek fliexkun tal-ilma, tas-soft drinks, meta inti tiftħu u ma tkunx xrobt il-prodott kollu, trid b'xi mod tagħlqu, ġifieri biex inti kemm iżomm il-prodott milli jaqalek barra mill-fliexkun, kif ukoll biex iżomm il-prodott frisk. U forsi ħafna nies għalhekk jippreferuhom mill-lanet għax la darba tiftaħ għal-għanda ma jkollokx lok kif talaqa, però dawn għandhom impatt negattiv ħafna fuq l-ambjent, mhux hekk? Għandhom impatt negattiv ovvjament jekk jiġu mormija b'mod ħażin. Jiġifieri inti għandek impatt negattiv fuq l-art u fuq in-natura, jekk dawn jispiċċaw fit-toroq, jiġifieri tibda tara wkoll element ta' ħmiġ, għandek ukoll impatt fuq il-ħamrija, għax ovvjament il-plastik mbagħad jibda jitqatta bix-xemx ukoll u jispiċċa jidħollok fil-ħamrija u meta ovvjament qegħdin fl-eli qiegħed jagħmlu impatt negattiv. L-ar impatt imma huwa fuq il-ħejjaq tal-baħar. Daw bażikament jista' jaqalek fit-triq bix-xita jispiċċa fil-baħar jew inkella qiegħed bħal ta' żminijiet fis-sajf dej il-baħar u jispiċċa jittitlef it-tapp u jaqalek il-baħar. Kemm trid tiġbor minnhom sfortunatament minn fuq il-bajjiet. Ekku, sfortunatament. U daw sfortunatament il-ħejjaq tal-baħar jaħsbu li huma ikel, jispiċċaw jikluhom, jispiċċaw fl-istonku tagħhom u jagħmel ovvjament ħsara li hemm drabi wkoll li jispiċċaw imutu, ġifieri jsibu għasafar bil-plastik. Taraj dokumentarju ġifieri xokkanti meta jiftħulhom l-istonku l-ammont ta' plastik illi jsibu. Inti għad jekk jintremew ħażin, kif nistgħu innaqsu mill-impatt la darba nużawhom ħanajtek għaliex. Iva, u tnaqqisi għal-ewwel ħaġa, ġifieri il-reduce. Kemm jista' jkun ovvjament nippruvaw nużaw inqas plastik li jintuża darba, nużaw pereżempju fliexken tal-plastik jew tal-ħadid li nistgħu nerġgħu nużawhom biex ovvjament jiġi ġenerat. Was-sajf eċċellenti għax jibqalek anke iktar kiesaħ dawn il-fliexken. Minnhom li jkunu jżommu temperatura. Hekk tista' terġa' tużah iktar minn darba, dejjem tajjeb li tista' terġa' tużah iktar minn darba.
Jekk dan ma tista' tagħmel xejn bih għax spiċċa l-użu tiegħu, importanti ħafna li nirriċiklawhom, jiġifieri li nibatuhom mar-riċiklaġġ. Importanti li ma narmuhomx fil-borża l-ħadra, ma jiġifieri ma jibqgħux imwaħħlin mal-fliexkun. Dejjem separatament iridu. U dawn ħafna drabi nirriċiklawhom ukoll għall-istrina. Jiġifieri għandna dal-proġett li nirriċiklaw għall-istrina, jiena l-istrina nippreżenta kull sena, allura hija xi ħaġa għal qalbi ħafna wkoll. Ħansegwu dan il-filmat u wara għaliex għandek tirriċikla t-tappijiet tiegħek. Hemmhekk rajna l-ġabra tagħhom u x'isir minnhom dan jiġifieri x'materjal li la darba jerġgħu jsiru dawk il-biċċiet iż-żgħar, il-materja prima x'isir minnhom. Mela, bażikament it-tappijiet kif għattajjeb inti jitqattaw anke kif rajna fil-filmat, jiġu mdewbin u mbagħad jistgħu jew isiru tapp ieħor, jew inkella hemm ukoll proċessi li pereżempju jsiru deck chairs, jew street furniture, jew partijiet mill-ħwejjeġ li nilbsu aħna stess. Il-libsa tiegħi llum kont qed ngħidilhom lit-telespettaturi li hija magħmula minn hekk. Jiġifieri nirriċiklawhom daw it-tappijiet għaliex fil-verità huma riżorsa li la darba nħalqet għalmenu nibdluha b'xi ħaġa ġdida. Jekk nagħmluha fil-borża sewda tispiċċa fil-miżbliet tagħna għall-kontaminazzjoni mhux hekk. Issa x'tappijiet jinġabru Daniel kollox? Mela, fil-maġġoranza t-tappijiet jinġabru kważi kollha, ġifieri anke fuq il-mejda qed naraw li għandna minnhom li huma tad-detergents, għandna dawk tat-tappijiet tal-kartuna tal-ħalib, għandek ukoll tal-baby food, ġifieri dawk it-tappijiet it-tondi li huma ċatti, tal-ilma, tas-soft drinks li iktar li nużaw b'mod regolari, mbagħad pereżempju għandek ukoll ta' ċertu deodorants li tista' ukoll tutilizzhom. L-importanti li jkunu plastik biss, ma jkunux ovvjament imħaltin b'xi ħadid magħhom, għax ovvjament jieħolqu problema fil-proċess. Ġifieri jridu jkunu tal-plastik. Tajjeb. Issa, xi ħaġa oħra li ħansaqsik, għax isaqsu li ħafna li fit-triq ukoll. Imma jiena niġborhom fejn se nagħmel bihom, fejn se noħodhom. Ekku, bħalma rajna fil-filmat, hemm ħafna postijiet bħalissa fejn qed jieħduhom għal-kawża ġusta ovvjament għall-istrina, għandek il-Kunsill Lokali ta' Malta Għawdex, ħafna minnhom qed jiġbru dawn it-tappijiet. Jiġifieri tistaqsi l-Kunsill tista'? Tista' tistaqsi l-Kunsill tibgħatilhom email tiċċempilhom. Għandek ukoll ħafna skejjel, għandna l fuq minn 130 skola li jipparteċipaw sena wara sena u jinġabru ammont sostanzjali minn hemmhekk. Ukoll għandna ċertu waqdiet ukoll uffiċini u entitajiet tal-privati u anke tal-gvern li jiġbruhom. Hemm xi sit li wieħed jista' jiċċekkja fuqu? Tista' tidħol fuq il-Facebook page ta' Nirriċikla l-Istrina u inti tista' ssib hemmhekk informazzjoni wkoll. Hemmhekk. Jew inkella saqsu fuq Facebook is-soltu nara ħafna min isaqsi u dejjem ikun hemm fejn wieħed jista' jieħodhom. Xi ħaġa pożittiva li qed naraw fuq din il-kampanja li din is-sena qed nikkalkulaw li ħanaslu għal 100 miljun tapp li ġi miġbur minn 2011 law. Ġifieri minħabba din il-kampanja. 100 miljun. Minħabba din il-kampanja qed nikkalkulaw li dis-sena potenzjalment ħankunu qed nilħqu li f'10 snin nkunu tajna l fuq minn 150,000 euro għall-istrina. Mamma mia. U din is-sena kemm il-tunnellata beħsibkom tiġru? Qed nikkalkulaw bejn ieħor 55 tunnellata. 55 tunnellata tappiet. Mela ħana raw se jkun il-kontribut tagħna f'dil biċċa tax-xogħol kollha. Karlo, ejja jara issa x'issa joint venture kien eddi ta' tappiet. Dawn huma tappiet Daniel li kif taf kienu qed iġibulna l-mistidna tagħna jiġifieri aħna qisu kellna medja ta' 3 personalitajiet fil-ġimgħa fuq 12 ġimgħa. U xi ħbieb tagħna wkoll ikkontribwixxew. Tiżinhom ftit? X'taħseb? Karlo naħseb aħjar tgħinu ftit għax jiena ma nixtieqx il-libsa. Nagħmlu dannu. Mela ħanibdew bl-ewwel borża tagħna.
Għandna kważi 4 kilos hawnhekk. Kważi 4 kilos kif qegħdin taraw, tajjeb mela dik issa. Jista' jieħodha Karlo, għandna l-kaxxa. Għandek 4 kilos u nofs oħra. Neħi nofs kilo tal-kaxxa tajjeb, Eżatt. mela 4 kilos oħra, 8 kilos sissa. U Għandna għandna 5 kilos oħra, ġifieri qed nitkellmu kważi 13 kilo kollha l-inġabar, ġifieri 13 kilo, kważi fi 13 programma x'ekkella tkun. Eżatt, kilo kull darba. Kilo kull programm. Mamma mia, jiġifieri huma jidru ħsieb, imma fil-verità mbagħad meta tagħmilhom flimkien ikun hemm kien qed jgħidli li tunnellati sħaħ. miljuni ta' tappijiet jinġabru fis-sena, ġifieri nikkalkulaw bi 18 miljun tapp fis-sena jinġabar għall-istrina. Però kull tapp jott. Kull tapp jott. Kull tapp jott. Jiġifieri tarmux tappijiet jekk ma taqlawhomx mal-fliexkuna, qlawhom żommhom ġo borza tfawhom il-garaxx imkien saqsu fejn tridu teħduhom u nirriċiklawhom did-darba għall-istrina. Karlo qed jgħaddilna l-ħin u naf li l-estate il-proġett tiegħek ukoll Mela kemm nurih lill-telespettaturi. kemm jagħmel affarijiet sbieħ ftit ħin. Mela din minn biba takċina. Xi ġimiel. Fil-kamra tas-sodda. U jkolli naqbel miegħek illi din id-darba ix-xema l-kannella għamlet effett vera interessanti, speċjalment fil-partijiet l-iktar fondi biex ħarġet id-definizzjoni. Iva. Ġmiela ġibta. Dik kienet bibba ta' kxina li kienet se tintrema den. U bidila din il-biċċa kapolavura, xek ngħidilha jien kapolavur. Proset. Grazzi. Thank you, Daniel. Thank you tal-li kont mana. Karlo, inti thank you dejjem u għax ġifiri my partner in crime. Grazzi lilkom illi segwejtuna għal din l-edizzjoni wkoll tal-programm Vale u matul l-edizzjonijiet li għaddew. Għanna niltaqgħu bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Grazzi għad darba oħra, grazzi tal-kommenti tagħkom fuq Facebook, grazzi lil crew. Niltaqgħu. Ciao.